Fl-aħħar 10 ijiem il-Pulizija għamlet aktar minn 170 road check fejn fihom twaqfu aktar minn 4700 vettura u nħarġu aktar minn 400 taħrika. Dan hekk kif għaddejna mill-jiem tal-festi tal-miliet u l-ewwel tas-sena. F'dawn l-ispezzjonijiet il-maġġoranza assoluta tas-sewwieqa kienu konformi mar-regolamenti tat traffiku, iżda kien hemm min kiser ir-regoli fosthom is-sewwieqa li nqabdu jsuqu mingħajr il-liċenzja mwaħla jew liċenzja valida, dawk li nqabdu jużaw il-mobile phones waqt is-sewqan u sewwieqa mhux lebsin iċ-ċintorin tas-sigurtà. Fuħut minn dawn l-ispezzjonijiet intużaw l-speed gun fejn inħarġu aktar minn 85 taħrika fuq veloċità eċċessiva. Intant fejn kien hemm suspett raġonevoli saru tfittxijiet fil-vetturi mill-klib tal-Pulizija, kif ukoll saru testijiet tal-breathalyzer bi 11 persuna jinstabu pożittivi. Minn barra dawn l-ispezzjonijiet f'diversi lokalitajiet il-Pulizija qasmu wkoll materjal edukattiv biex jekk wieħed se jixrob ma jsuqx.